Tqedet l-ewwel ġebla tal-binja l-ġdida fil-Marsa li se tkun qed isservi għar-relokazzjoni tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Dan sar mill-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd. Il-binja l-ġdida se tkun fuq 4 solari u mamra bl-aktar apparat teknoloġiku modern biex taqdi l-bżonnijiet tal-industrija tas-sajd u s-sajjieda lokali. L-investiment għal dan il-proġett se jlaħħaq il-5 miljun euro u ppjanat li jitlesta sa tmiem is-sena d-dieħla. Fid-diskors tal-okkażjoni l-Ministru Refalo tenna l-importanza ta' din il-binja għas-sajjieda tagħna. Kien ilu jinħassar ħtieġa li jsir dan il-ħabb qed isir propju mfassar li jkun ambjentalment sostenibbli, jkun eco-friendly, u s-sajjieda tagħna jkollhom iktar aċċessibilità peress li qiegħed fejn il-port. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajd tennit l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti f'dan is-settur għax jemmen bisħieħ fil-bżonn tax-xogħol u s-servizzi li joffru s-sajjieda lokali fil-komunità. Bħala Gvern nemmnu fil-bżonn illi insaħħu s-servizzi li nagħtu lis-settur tas-sajjieda tagħna u għaldaqstant permezz tal-Fisheries Hub se nkunu qegħdin nkabru l-operat permezz ta' uffiċini ġodda illi se jkunu qegħdin jospitaw numru ta' ħaddiema illi propju bħalissa huma impjegati mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Jgħalqet billi qalet li proġett kbir ta' dan it-tip se jkun ta' kontribut għal pjan ta' riġenerazzjoni fir-raħal tal-Marsa, investiment li juri biċ-ċar il-viżjoni tal-Gvern. Minnaħa tiegħu d-Direttur ta' Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura Dennis Kallejja qal kif b'dan l-investiment se jinħoloq spazju aktar adekwat għal ħaddiema kif ukoll kull min jagħmel użu minna b'aktar effiċjenza u sistemi sostenibbli u ekoloġiċi.